Il-katavri nġibu f'Malta permezz ta' ajruplan militari u ma nzammu fil-kamra mortwarja tal-Mater Dei sakemm ittiehdu lura lejn l-Ingilterra u l-Istati Uniti fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt. Iż-żewġ fotografi l-Ingliż Tim Hetherington li kien jaħdem mal-magazzin Vanity Fair u l-Amerikan Chris Hondros li kien jaħdem mal-Getty Images inqatlu l-Ħamis bil-lejl wara li kienu attakkati bi grenade. Żewġ persuni oħra weġġaw f'dan l-istess incident. Il-ġurnal L-Orizzont għal l-awtoritajiet tal-Istati Uniti u l-Ingilterra oġġezzjonaw li ssir awtopsja fuq il-kadavri għaliex dawn diġà kienu ġew iċċertifikati minn doppa barranin. Sa dan it-tant matul il-jum tas-sibt wasal f'pajjiżna il-vapur Setubal Express. Dan il-vapur li telaq minn pajjiżna fit-12 ta' April li għadda lejn il-Libja ġie projpit milli jkompli l-vjaġġ tiegħu minħabba merkanzija suspettuża. Is-sit elettroniku Marine Traffic iddeskriva l-merkanzija li kien qed iġordan il-vapur bħala perikoluża.